Ix-xahar ta' April reġa' kien wieħed eċċezzjonali għat-turiżmu hekk kif xejn inqas minn 200,000 turist żaru pajjiżna. Din figura tisboq kull statistika oħra ta' dan ix-xahar u li jfisser żieda bla preċedent ta' kważi 22% fuq l-istess xahar tas-sena l-oħra. Din l-istatistika ħarġet mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika u turi li t-turisti nnefqu direttament kważi 154 miljun euro. Meta mqabbel mal-ewwel 4 xhur tas-sena l-oħra, n-nefqa ta' turisti fl-ewwel 4 xhur ta' din is-sena fissret li kellna aktar minn 58 miljun euro aktar ta' dħul dirett fl-ekonomija Maltija. Il-Ministru għat-Turiżmu Edward Zamitluis laqab sodisfazzjon din l-istatistika tal-NSO u saħaq li din ġejja b'riżultat tal-politika mfassla u li twettqet biex il-fuq minn 9 turist żaru Malta fl-ewwel kwart tas-sena. Semma kif il-miljuni ta' euro li ħallew it-turisti għenu wkoll għas-surplus miksub fil-fond konsolidat ta' 21 miljun euro li pajjiżna reġistra fl-ewwel 4 xhur ta' din is-sena. Zamitluis qal li n-numru ta' turisti li ġew jikkuntrastaw bil-kbir ma' n-numru ta' turisti li ġew fl-istess perjodu taħt gvern nazzjonalista. U għafakkar li s-sanna tkabbir ta' 70% fuq il-numru ta' turisti li kienu jiġu tul iż-żewġ leġislaturi sħaħ li għaddew. Il-Ministru Zamitluis temm jgħid li minkejja Brexit, is-suq Brittaniku jibqa' wieħed b'saħħtu b'żieda 4%.